Il-komunitajiet Maltin u Għawċin se jibdew igawdu minn aktar proġetti infrastrutturali biex jiġu indirizzati l-ħtiġijiet konkreti fil-lokalitajiet, fosthom xogħlijiet ta' manutenzjoni, aċċessibilità u spazji pubbliċi ġodda. Dan se jkun qed isir b'investiment dirett tal-Gvern ta' kważi 13 miljun euro biftehim iffirmat bejn id-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsilli Lokali f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu indirizzata mill-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zerafa Civelli, flimkien mad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Proġetti tal-Komunità fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi il-Perit Nadia Gatt tabru d-dettalji ta' dan il-ftehim. Dan se jara żieda ta' 2 miljun euro oħra fuq l-investiment preċedenti b'aktar appoġġ lill-Kunsilli Lokali biex jimplementaw proġetti li jagħmlu differenza konkreta fil-komunitajiet tagħhom. Din iż-żieda f'tali investiment hi waħda mill-wiedi tal-manifest elettorali tal-Gvern li wkoll qed titwettaq fl-ewwel mitjum tal-amministrazzjoni l-ġdida. Il-Ministru Zerafa Civelli enfasizzat li dan l-investiment u xhieda tal-impenn tal-Gvern favur iċ-ċittadini. Inkomplu ninvestu fil-kunsilli lokali tagħna, fil-komunitajiet u l-lokalitajiet tagħna u din id-darba billi inġeddu l-ftehim bejn il-kunsilli lokali u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex ikollna aktar proġetti inwettqin għan-nies u min-nies. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Emil Vassallo saqfu l-importanza li jkunu l-Kunsill stess li jażlu liema proġetti jitwettqu għax huma l-qreb ta' residenti u l-ħtiġijiet tagħhom. Vassallo spjega li dan il-qafas u mibni fuq ir-rispett lejn din l-awtonomija filwaqt li x-xewqa tal-Kunsilli li jwettqu l-proġetti tagħhom hi r-riċetta tas-suċċess. Tħabbar li fl-aħħar sentejn bil-ftehim preċedenti twettqu total ta' 123 proġett infrastrutturali f'lokalitajiet differenti madwar il-pajjiż. Issa bl-investiment il-ġdid, il-Gvern se jkompli jkun ta' spalla wkoll għall-inizjattivi li għandhom impatt dirett fil-ħajja ta' kuljum, fosthom it-titjib tal-bankini madwar il-pajjiż biex l-aċċessibilità u l-mobilità dejjem tkun imsaħħa. Brabta ma' dan il-Perit Nadia Gatt saħqet li l-fatt li dan il-ftehim reġa' ġie mġeddet turi kemm il-Kunsilli gawdew għall-ġid tal-lokalitajiet. L-iskema l-ġdida li nidejna llum li se tibda f'Settembru tinkludi xogħlijiet aktar estensivi u wessajna l-iskop fejn nistgħu nagħmlu anke xogħlijiet ta' bini, ta' finishes, ta' servizzi u anke ta' landscaping. Ġifier prattikament tista' jsir proġett minn start to finish u jista' jiġi kommissjonat għal ġid ta' residenti kollha.